Il-proġett b'investiment ta' 3.6 miljun euro fi triq Buqana, it-triq li taqqat l-imtarfa l-Mosta u l-Imġar miexi b'ritmu maġġel. Triq Buqana hija fost il-ħafna toroq li bħalissa qed isiru b'kollaborazzjoni bejn il-Gvern u Infrastruttura Malta. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg spjega x-xogħol li qed isir bħalissa fit-triq. Ix-xogħol miexi b'ritmu maġġel waqt li tilgħin ukoll l-interventi fuq in-naħa l-oħra ta' triq. Interventi li ħajkunu qegħdin jippermettu illi t-triq kollha mill-bidu sal-aħħar tkun żewġ korsija l-isfel u korsija waħda l fuq. Il-Ministru Borg għall-ġimgħa l-oħra nfetħu partijiet tan-naħa ta' fuq li fadal wiċċ ieħor biex dan ix-xogħol ikun komplut u kif ukoll ferra ta' triq fin-naħa t'isfel, dik li ġejja mid-direzzjoni tar-Rabat lejn l-Imġar jew San Pawl il-Baħar. L-interventi li qed isiru fi triq Buqana jippermettu illi triq kollha mill-bidu sal-aħħar tkun b'żewġ korsiji l-isfel u korsija l fuq. Dan ix-xogħol kollu sar wara studju intensiv. Il-Ministru Borg jgħid li l-Gvern qed ikompli jinvesti biex jiġu żgurat li jiġu indirizzati l-isfidi li jiltaqgħu magħhom in-nies, kif ukoll iż-żoni li fihom jinġema' ammont kbir ta' traffiku fit-toroq tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.